Għalkemm il-qudiesa hija maqsuma f'partijiet differenti, taqsimiet li huma importanti għaliex iwassluna biex narfu Alla xi jrid minna biex nikkonfermaw lilna nfusna fil-fidi u biex anke resqulu t-talbiet tagħna. Però taqsimiet ukoll li jgħinuna biex nidħlu fil-qalba tal-misteru ta' Alla u nieħdu sehem attiv veru fis-sagrifiċċju tal-Kalvarju li jseħħ fil-mument tal-konsagrazzjoni, imbagħad nieħdu sehem iktar minnu permezz ta' tqarbin meta ssir din l-għaqda bejn dak li hu ta' Alla u dak li hu tal-bniedem, anzi bejn Alla u l-bniedem innifsu. Ma dawn it-taqsimiet mhumiex waħda wara l-oħra jew inkella waħda separata mill-oħra, huma pjuttost taqsimiet li idaħħluna waħda fl-oħra. Kif rajna diġà anke fil-bidu tal-Qudiesa, kellna t-tindif tagħna mid-dnub, imbagħad smajna l-kelma t'Alla li ġiet infissra lilna biex tikkonfermana fil-fidi sakemm aħna wasalna biex nistqarru l-fidi tagħna meta nhar ta' Ħattu fis-solennitajiet aħna ngħidu l-kredu jew nagħmlu t-tiġdid tal-wedjiet tal-magħmudija tagħna. Dan kollu mbagħad iwassalna għal tieni taqsima tal-Qudiesa, dik ngħidula l-liturġija tal-Ewkaristija. U l-liturġija tal-Ewkaristija minnha nnifisha wkoll hija maqsuma f'taqsimiet żgħar li wkoll jgħinuna kif diġà għedna biex nidħlu iżjed fil-qalba tal-misteru ta' Alla. L-liturġija tal-Ewkaristija tibda b'dak li ngħidulu l-offertorju, propjament tibda bil-purċissjoni bl-offerti. Il-purċissjoni fejn għandna rappreżentanti tal-komunità li jresqu lejn l-artal quddiem iċ-ċelebrant il-ħobs u l-inbit li kif ngħidu iktar il-qudiem fl-istess talb tal-offertorju huma frott tal-art u xogħol il-bniedem. Aħna noffru lil Alla minn dak li hu stess jagħtina, ftit minn dak li hu stess jagħtina, imma dan il-ftit li aħna nresqu quddiem Alla u permezz tat-talba tal-konsagrazzjoni li fiha anke l-inżul tal-Ispiritu Santu fuqu, jinbidlu f'dak kollu li Alla jista' jagħtina. Kif jgħidilna San Pawl, Alla jagħtina l-iben tiegħu. Il-purċissjoni bl-offerti hija neċessarja, suppost dejjem issir, mhux neċessarjament. Hija pjuttost xi ħaġa simbolika fejn aħna nuru din l-aċċettazzjoni tal-istedina li Alla qiegħed jagħmlilna biex naħdmu id fit miegħu mhux biss waqt il-liturġija imma fil-ħajja tagħna tansara kollha kemm hi. L-offerti jitqiegħdu fuq l-artal, l-artal li mhux gredenza, mhux post fejn wieħed iqiegħed ħafna affarijiet imma huwa simbolu ta' Kristu u allura għandu jkun kemm jista' jkun mżejjem b'mod tajjeb, nadif, għaliex minn hawn u ftit ieħor waqt it-talba Ewkaristika se jkun hawn din l-għaqda fejn il-qassis, iċ-ċelebrant li qiegħed in persona Christi, diġà rajnih in persona Christi meta ifisser l-Iskrittura, meta jaħfer id-dubiet tagħna fil-bidu tal-Qudiesa, imma f'dan il-ħin se ssir din l-għaqda bejn il-qassis li qiegħed in persona Christi, l-artal li huwa minnu nnifsu simbolu ta' Kristu u l-vittma li huwa Ġesu innifsu li se jkun hawnhekk preżenti fl-Ewkaristija, l-ħobs u l-inbit li bit-talba tal-konsagrazzjoni jinbidlu fil-ġisem quddiem ta' Ġesu. L-offertorju t-talbit tiegħu huma maħudin anke f'xi ftit jew wisq mill-liturġija tas-seder ludi, kważi kelma b'kelma. Huma preparazzjoni għal dak li se jiġri li huwa iktar qawwi, iktar sabiħ, iktar veru. Meta l-ħobs u l-inbit ma jibqgħux materjali li nużaw bħala ikel aħna l-bnedmin, ma jsiru l-ikel li jagħtina Alla biex isostnina tul it-triq li aħna ngħixu aħna u nwieġbu bil-mod kull wieħed skont l-istat tiegħu għas-sejħat li huwa jagħmlilna.